Jason Zammit ta' 34 sena minn Rabat Għawdex intbagħat sena ħabs wara li nstab ħati li ma wettaqx il-55 siegħa xogħol fil-komunità li kien ordnat jagħmel mill-qorti. F'Jannar ta' 4 snin ilu, Zammit li huwa sit ta' showroom tal-karozzi kien ġie ordnat jagħmel 200 siegħa ta' ħidma fil-komunità wara li kien instab ħati b'miżappropriazzjoni ta' 4 quad bikes li kienu fdati lilu. Huwa kien ordnat ukoll irrott il-11,000 euro f'dan l-issidien tal-quad bikes. Fil-qorti, l-uffiċjal ta' probation qal li fil-bidu kollox kien għaddej ħarir fejn l-imputat kienet jagħmel ix-xogħol komunitarju fis-santwarju ta' Pinu. Iżda mbagħad kellu jiġbed l-attenzjoni lill-qorti li Zammit ma baqax imur biex wettaq il-ħidma fil-komunità. Zammit sqar li ma bedix ilaħħaq minħabba li għandu stabbiliment tal-karozzi u għalhekk xogħlu jitlob li jivvjaġġa ta' spiss bejn Malta u Għawdex. Il-Maġistrat Joe Mifsud sqar li bl-atteġġjament tiegħu Zammit wera nuqqas ta' rispett lejn l-awtoritajiet u ħaseb li huwa l fuq mill-liġi. Żied jgħid li f'soċjetà demokratika fejn kulħadd huwa soġġett għal-liġi u fejn ir-rule of law hija rispettata dan huwa inaċċettabbli. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.